aggiungi un po' sta tavola, che c'è un amico in più. Se sposti un po' la seggiola, stai comoda anche tu. Gli amici a questo servono, a stare in compagnia. Sorridi al nuovo ospite, non farlo andare via. Dividi il companatico, raddoppia l'allegria. Lui sarà il nome, Flans, Zar, Wim Limbelfrott. Da un uomo a sbia. Menus, che è un supermarket famoso, che ne ti bichon da un tortini, il forum, tassilico. Da un uomo a sbia. E li anche collo dinner. Io usa, forse io me johra ti dow tamlu l-barbecue ziddar. E ti sta tamillom da un tip taħelu Wim Limbelfrott. Uħan urikon kif namlom. Però l'owel, jiddu naħslu idejna. Unaħslu idejna. Kemek u kemek. Idejna rridu naħsluha sewwa. U nixxuttawha fil-karti. Ħalli l-karti narmuhom. Ma jekk aħna se nużaw xi sarvetta, iċ-ċansis huma li s-sarvetta kienet maħmuġa u allura jerġa' jkollna xi ħaġa, xi mikrobu żgħir f'għodina. Ma jkollix monstri kbar ta' la ma nkollux morna t-toilet. Importanti li wara t-toilet naħslu jdejna. Jiena se nagħmel ftit krema, krema pasticċera. Hawnhekk jien għandi sponge, Victoria, dawn kollha ssibuhom fuq il-kotba. Taste of Malta ta' kalamita. Kollha ssibuhom. Ftit krema hekk, ma rridux nagħmlu ħafna. In-nof se nħalleh vojt. Xi mdaqqixxi biċċiet minnhom nimlihom. Skont il-frott. U nimlew, ninżejnuhom bil-frott. Il-frott, issibu varjazzjoni sħiħa ta' frott, m'hemmx għalfejn ngħidilkom. Għatanna ħafna frawli, għadna qed ingawduh il-frawli, mela allura nistgħu nużaw il-frawli. L-importanti il-glaze. Jiena se nuża glaze minn tomsas, minkejja li huwa rħis, ma sibuħx f'kull ħanut. Ma sibuħ biss ġo ħanut wieħed li jsbih affarijiet tad-dulċira. Imma tistgħu tagħmlu glaze billi tixtru pakketti u tagħmluhom bl-ilma, nippreferi dawk milli bil-ġem minn għalija għandi xi wieħed hawn. Ikunu pakketti żgħarek, pakketti żgħar, tagħmilhom ilma. U forsi ftit sokkor taqraw il-pakkett xi jkun hemm. L-importanti fil-ħelu illi nagħmlu x-xogħol pulit. M'aħniex nagħmlu affarijiet goffi, affarijiet kbar, l-iskop tagħna dejjem. Illi nagħmlu affarijiet illi intom kapaċi tagħmlu. Ma nistax jiena nuriko affarijiet diffiċli illi ma tkunux kapaċi tagħmluhom, mentri l-idea hija li malli jiena nispiċċa l-programm jew l-ewwel okkażjoni li inti se jkollok hija illi tgħid ħalli nagħmilhom jiena daw, kapaċi nagħmilhom u tagħmilhom intu wkoll. Qed nuża għeneb. Inserta għandi ftit għeneb żgħir u se nsib frawla biex nagħmilha fin-nofs. Il-frott huwa sabiħ il-kulurit u il-frawli it-tina dejra sabiħa. Il-kulur aħmar huwa sabiħ.
għanna kuluri, vera sbiħ. Il-kiwi huwa wieħed mill-kuluri sbiħ illi aħna ikollna. Biex aħna nagħmlu il-ħelu, il-kiwi vera kulur sabiħ. Issa dawn jekk intom tridu tistgħu. Taqbdu pereżempju lemon curd. Vol diri tagħmlu iskom it-tagħmlu lemon meringue. U tagħmlu għall-istess flok dik il-krema illi għamilt jien. Tagħmlu lemon curd. Tagħmlu lemon curd u ngħidlikom il-verità qatt ma rajt żebbuġ. Aw, skużawni, għeneb taqseg żgħir. Tistgħu tagħmlu lemon curd u mbagħad wara tagħmlu l-iskuma. Imma dawn huma sbieħ bħala porzjon. Tagħmilhom tant tagħmilhom malajr li tista' tagħmilhom anke ġurnata qabel. Jekk trid tista' tagħmilhom ġurnata qabel fejn imbagħad terfaħħom anke jekk inti tattijom b'xi ħaġa, tattijom b'karti strazzi jew karta forno biex jibqawlek friski tasab fil-ħodu. M'għandux hawnhekk ikollok inkwiet imma jibqawlek friski. Taraw kif jirnexxielkom tagħmluhom sbieħ. Mela. Il-spanċ hija Viktorja li għamilt jiena. Hija Viktorja issibuha fuq il-kotba tisir bil-aħal, kotba ta' kalamita, naħseb kważi kważi f'kull wieħed issibuha. Titkun naqra wieqfa l-spanċ, ma għax hekk intgħu se tagħmlu spanċ. Ġinwas, spanċ normali, dina se tkun ilkom wisqradba, mentri kollha gidma. Tistgħu tagħmlu jekk mhux sejkluhom tfal ftit xorb, tistgħu tagħmlu ftit xorb fuq l-ispanċ u tagħmlu krema pasticċera. Jew tixtruha lesta, wol diri tħawduha bil-ħadib jew bl-ilma, jew inkella tagħmlu għandhom l-istess għandkom riċetti. Jiena se nuża glaze għal fuqhom, nisprejja glaze biex jibqgħu ileqgħu ma jiswidu, speċjalment il-banana, per intom tistgħu tixtru jew pa sachets ħaltuhom bl-ilma u xi ftit sokkor u mbagħad ittuhom fuqhom. Jiena għandi spray. U dan użaw ħadd apposta l-frott mhuwiex għali li kif ikussibu tixtruh. Ma jixtara minn ħanut li jagħmel preparamenti għad-dulċir. Ma taraw kemm jiġu jlaqgħu sbieħ. Jiġu vera sbieħ. Ma tidux ħafna ħin biex tagħmluhom. Aħna hawnhekk fi programm qasir. Għamilnihom, tarawhom kemm huma colorful, xi ħaġa verament speċjali jekk tmur f'ħanut mill-inqas 3 euros biex tixtriha, mentri kważi kważi bi 3 euros tagħmel kollox. M'hemmx għalfejn tixtri xi kwantitajiet ta' frott, biss probabbli jkollok xi nara, mandolina waħda, banana waħda, ftit għeneb. Modri minn xarfej inti tonfoq ħafna flus biex dawn tagħmilhom. U ikollok il-glejs u importanti għaliex jekk aħna nħarsu tajjeb fuq il-banana miksijin bil-glejs għal il-banana ma tiswiċ.
staj daħal tittuffieħ, staj daħal taffarijiet oħra, u mażbieħ speċjalment ħelu għas-sajf wara xi jikla, xi barbecue jew forsi għandkom xi dinner speċjali, xi għandkom xi dinner speċjali tippreparaw dawn għall-familja u għall-ħbieb. Raggiungi un post a tavola che c'è un amico in più, se sposti un po' la seggiola stai comoda anche tu, gli amici a questo servono a stare in compagnia, sorridi al nuovo ospite, non farlo andare via, dividi il companatico, raddoppia l'allegria.